Għal darba darbtejn il-gvern ingħata raġun fuq it-tneħħija ta' billboards illegali. Dan wara li l-qorti ddeċidiet li l-billboards li jmorru kontra l-avviż legali fosthom dawk tal-Partit Nazzjonalista għandhom jitneħħu minnu fih biex pajjiżna ma jintilix billboards bla doċċ u mingħajr ebda regoli. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Schembri qalet li dan juri biċ-ċar kif il-gvern kien korrett mill-bidu nett dwar din il-kwistjoni. Ġimgħa l-oħra wkoll kellna risposta ħanejtek pożittiva l-gvern min-naħa tal-qorti f'dar rigward qed iġġielhom ineħħu dawn il-billboards għaliex qed tgħidilhom isma' intom qegħdin tiksru l-liġi at this point u m'hemmx raġun li intom qed twaqfu l-gvern milli jneħħi dawn il-billboards. Dan l-avviż legali jżid il-korrettezza li issa qed jgħid li jekk trid tagħmel billboard politiku ma jistax taqbad tagħmlu fix-ħin u fejn trid. Għal dan trid tapplika skont regoli stretti bl-uniku eċċessjoni jkunu 3 xhur qabel l-elezzjoni. Biex wieħed jesprimi l-fema politika tiegħu jista' juża sites li huma designated sites, jiġifieri siti illi l-Planning Authority tkun qed tgħid dawn huma siti fejn inti tista' tħallas u tagħmel il-billboards. Deborah Schembri notat kif il-Partit Nazzjonalista baqa' jwebbes rasu u bekk ma jridx jadatta għal dawn ir-regoli. Rid juża fejn irid mingħajr ma jħallas. Kien għalhekk li l-qorti ċaħdet il-mandat ta' inibizzjoni li l-oppożizzjoni pruvat tagħmel lill-gvern.